Infetħet uffiċjalment il-Medical High Dependency Unit l-HDU fl-Isptar Mater Dei. Din il-faċilità mamra Baxar Sodot sisservi lil pazjenti b'mard sever li jeħtieġu monitoraġġ aktar mill-qrib iżda mhux fil-livell intensiv tal-ITU. Fit-tnedija tat-taqsim mal-Ministru għas-Saħħa l-Sanità Attiva Joe Etienne Bela spjega kif it-tim mediku li jmexxi s-sala għaddew minn taħriġ speċjalizzat biex ikunu jistgħu jiffaċċjaw il-komplikazzjonijiet li jġib miegħu il-mard serju. Intqal ukoll ġew installati monitors kontinwi tal-parametri, ġew aġġornati s-sistemi elettriċi u ġie akkwistat tamir speċjalizzat, inkluż magni ta' ventilazzjoni mhux invażivi. U temm jgħid li l-Medical High Dependency Unit tipprovdi wkoll spazju għat-trasferiment tal-pazjenti biex jiġi żgurat monitoraġġ kontinwu mill-qrib f'kura ta' dipendenza għolja. Il-pazjenti ħajkunu jieħdu ħsiebhom infermiera imħarġa f'din it-tip ta' kura flimkien ma' tim ta' speċjalisti konsulenti li għandhom interess speċjali f'mard sever. Dan il-unit ħajkun iservi biex pazjenti li għandhom mard serju fis-swali normali jiġu trasferiti hawnhekk, kif ukoll ħajservi ta' step down għal dawk il-pazjenti li jkunu fit-taqsima tal-ITU u l-livell ta' kura li jkollhom bżonn